jien qatt ma stennejt illi se tiġri lili u nweġġa'. Dejjem nistennih ġej. It-tfal ukoll dejjem jistaqsu ġej id-dadi u ninfaqa' nibki għax ma naf se ngħidilhom. Dan huwa l-messaġġ li batitilna Crystal Grixti, is-sieħba ta' Matthew Zara illi f'jum Santa Marija ħareġ mid-dar iżda qatt ma rritorna. Għaddew issa 15-il ġurnata u kemm Crystal kif ukoll missieru għadhom fil-għama dwar seta ġara minn Matthew li għandu 27 sena. Kull ma jistgħu jagħmlu biss huwa li jistennew b'xi aħbar min-naħa tal-pulizija. Għal ftit ħin ingħataw aħbar li qawwitilhom qalbhom. L-għada li il-ħamis 16 ta' Awwissu qrib ix-xatt ta' Marsaxlok tinstab abbandonata l-karozza li kienet juża. Il-karozza li kienet juża Matthew Zara nstabet fil-fatt hawnhekk eżatt quddiem il-grada. Il-karozza kienet qed timblokka din il-grada u għalhekk tqajmet daqsxejn ta' suspett dwar għaliex din il-karozza tinsab abbandonata hawnhekk. Il-karozza ta' kulur iswed taxi sewda ta' missier Matthew tħalliet hawnhekk imsakra iżda ebda ħiel ta' fejn jista' jinstab Matthew Zara sal-lum. Matthew kien jgħix ma' s-sieħba tiegħu Crystal u 3 uliedu, Bradley ta' 10 snin, Mattrius ta' 8 snin u Nerea ta' 2 snin fil-Belt Valletta. L-aħħar li der Matthew kien nhar jum Santa Marija meta l-ħabta tas-7 ta' filgħodu ħareġ mid-dar tiegħu fil-Belt. Iżda kif saru t-8 ta' filgħaxija u kien għadu ma rritornax lura, il-qraba tiegħu għamlu rapport lill-Pulizija. One News huwa informati li l-Pulizija tinvestiga l-aħħar passi u movimenti ta' Matthew Zara mod speċjali f'Marsaxlok. Il-Pulizija mhix teskludi li Matthew għadu qawwi u sħiħ. F'appell lil One News, Crystal tgħid li jekk xi ħadd jaf xi ħaġa jiċempel lill-Pulizija għaliex iktar ma jgħaddi żmien iktar għaddejjin minn martirju u mhux qiebis iżda anke tfal.